wiċċek, jissebbaħ il-ħolqien, jiselmu l-art mis-sema, kull filgħod u blok l-għalisija, lejja nizikħal, inta l-ħajja s-sidi, seta fik il-ħnina, jitfawwara l-odwa tajba lil kulħadd li l-kommu dawk li qegħdin jisimgħuna jew jarawna bil-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali, b'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu is-Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. U tinġbarna flimkien hawnhekk kemm hija ħaġa sabiħa u qaddisa. Sejrin niċċelebraw jiena u intom lill-Ewkaristija. Ejjew nitolbu l-Mulej jgħinna, idawwalna u lilna l-indiema ħalli nkunu denji għal din l-Ewkaristija. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru. Qegħdin fl-aħħar ġimgħa tas-sena tal-Knisja, is-sena liturġika, l-aħħar ġimgħa. Jekk Alla jrid nhar il-Ħadd jibda żmien differenti, żmien tal-Avvent. Biex inkunu denji għalhekk nitolbu l-Mulej jgħinna, min-naħa tiegħi se noffru qudiesa r-Roħ Joseph Muscat. Inti triq li twassalna għalant Alla il-Missier Mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħnina. Inti lejna tal-qaddisin kollha Mulej ħnina. Ħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitina u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu għal Mulej ir-rieda tal-fidili tiegħek biex jitħejjew dejjem aħjar ħalli jagħmlu frott ta' emejjel qaddisa u jkollhom dejjem il-għajnuna tat-tiba tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. Jiena, Ġwanni, rajt fis-sema sinjal ieħor, kbir u tal-għaġeb, 7 anġli li kellhom 7 kastigi, dawk tal-aħħar li bihom kellha tintemm il-korla ta' Alla. U rajt bħal baħar tal-ħġieġ imħallat bin-nar u weqfin fuq il-baħar tal-ħġieġ rajt lil dawk li kienu ħarġu rebbieħa fuq il-bima u fuq ġbibita u n-numru ta' isimha, b'ċettri ta' Alla fidejhom. Huma jgħannu l-kantiku ta' Mosè il-qaddej ta' Alla u l-kantiku tal-ħaruf u jgħidu: Kbar u tal-għaġeb l-emejjel tiegħek, Mulej, Alla li tista' kollox, ġusti u veri triqat tiegħek, Sultan tal-ġnus. Min Mulej ma jibżax minnek u ma jsebbaħx l-ismek, għax int waħdek qaddis, il-ġnus kollha jiġu jinxteħtu quddiemek għax il-ġudizzji tiegħek intwerwer. Il-kelma tal-Mulej. Kbar u tal-għaġeb l-emejjel tiegħek, Mulej, Alla li tista' kollox. Kbar u tal-għaġeb l-emejjel tiegħek, Mulej, Alla li tista' kollox. Għannu lil Mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb, ġibitlu r-rebħa l-emennija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Kbar u tal-għaġeb l-emejjel tiegħek, Mulej, Alla li tista' kollox. Ara fil-Mulej is-salvazzjoni tiegħu, fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu, ftakar fit-tjieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Kbar u tal-għaġeb l-emejjel tiegħek, Mulej, Alla li tista' kollox. Ħajrijiet il-baħar u kull ma fih, id-dinja u kull ma jammar fija,
ħajċabċbu xmajjar idejhom u l-muntanji flimkien jgħajtu bil-ferħ kbar u tal-aġeb l-emmejjel tiegħek mulej Alla li tista' kollox. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa. Kbar u tal-aġeb l-emmejjel tiegħek mulej Alla li tista' kollox. Nqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Alleluja. Ibqa' fidil sal-mewt jgħid il-mulej u jien nagħtik il-kuruna tal-ħajja. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu jixħtu idejhom fuqkom u jippersegwitawkom. Jagħtukom f'idejn il-mexxejja tas-sinagoga u jitfgħukom il-ħabs u jeħdukom quddiem slaten u gvernaturi minħabba f'ismi. Dan ikun jiswilkom biex tistgħu tagħtu xhieda. U żommu sewwa f'moħħkom, toqgħodux taħsbu minn qabel kif se tiddefendu ruħkom, għax jien nagħtikom kliem u werf li kull min ikun kontra tagħkom ma jkunx jista' jiqaflu jew imerih. U jittradukom saħansitra l-ġenituri tagħkom, uħudkom u qrabatkom u ħbiebkom u lil xi wħud minnkom joqtluhom u kulħadd isir jobgħodkom minħabba f'ismi, imma xara waħda minn raskom ma tintilifx. Jekk tibqgħu sħaħ sal-aħħar issalvaw ħajjitkom. Il-kelma tal-mulej. Mena kif qedna fil-bidu tal-Qudiesa u kif diġà tafu u hekk ninsabu fl-aħħar ġimgħa tas-sena tal-Knisja, is-sena liturġika. U anki l-qari li jissemmalna matul dan iż-żmien ikellimna dwar dawn il-ħwejjeġ. Kemm il-ktieb tal-Apokalissi, jiġifieri l-aħħar ktieb tal-Iskrittura, kif ukoll is-siltiet magħżula mill-Vanġelu ta' San Luqa. Ħanagħmel osservazzjoni però fuq l-ewwel lezzjoni l-ktieb tal-Apokalissi. Dan huwa ktieb li l-awtur tiegħu kellu ħafna rivelazzjonijiet, jiġifieri rivelazzjoni jikxef, jgħallem, u jgħallem u jikxef permezz ta' sinjali, ta' numri, ta' simboli, imma kollha kemm huma għandhom messaġġ importanti. Pereżempju, wieħed mill-ħafna numri li hemm f'dan il-ktieb tal-Apokalissi u li warajh hemm it-tagħlim huwa n-numru 7, in-numru 12, imbagħad 12 għal 12 144, u jekk il-numru 144 kan smajnijhom taf dawn il-numri, il-144 nżidu l-1000, 144,000, allura jiġi iktar numru perfett, mhux li noqogħdu noddu, imma il-mentalità kif kienu jirraġunaw bħal meta Pietru qal lil Ġesu għallu jan kemm naħfer 7 darbiet għax in-numru 7 mawġud mill-poplu ludi. Anki aħna il-liturġija tagħna ħadna ħafna minnhom, pereżempju fuq l-artal mhux 6 xemat u x-xema tan-nofs 7 il-kurċifiss minn hemmhekk ġej u s-sakramenti mhux 7 minn hemmhekk ġej u Kristu mhux nas l-Apostlu, kollox marbut. Issa hawnhekk illum għandna 7 anġeli, 7 anġeli. U dawn is-7 anġeli, kont qed ngħidilkom ta' Pietru, xaqallu jan kemm naħfer 7 darbiet, illa bil.
Petru ħajjot 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, un full stop ta' moħħok. Għallu aħfer 7 għal 70 darba, ġifiri numru perfettismu, aħfer dejjem. Min jiġi għandek, dan għadin il-ħagġa l-Papa fammus ismu Franġisku, dejjem jipritka l-maħfra. Ma dan huma mod kif kienu jitkellmu u jiktbu dak iż-żminijiet. 2000 sena ilu biex tifhem, inkella ma tifhimx. Issa llum l-istess, għandna n-numru 7, numru perfett, 7 anġeli, quddiem it-tron ta' Alla. Jannu il-kantiku ta' Mosè. Għaliex il-kantiku ta' Mosè? Għaliex? Għax meta Mosè bin-nies tiegħu qasmu minn naħa l-oħra mill-Eġittu, għaddew l-mijiet li nixfu u setgħu jgħaddu, imbagħad warajhom segwewhom l-Eġizzjani u l-ilma kien it-tajd irritorna warraq kollox. Mosè u uħtu Mirjam, dan qiegħed fil-kapitlu 15 tal-Eżodu, dal-innu tal-Eżodu, għannew innu sabiħ kbar, żwiemel u rikkiba qed ngħid dil-lanja ta' Mosè, għarraqtum fil-baħar u tilfu t-telfa l-kbira u li l-naħrixna rebbieħa. Issa l-ktieb tal-Apokalissi, San Ġwan, qed ifakkarna f'dan l-innu ta' Mosè. Ara x'jgħid. ċetri ta' Alla fidejhom, il-kitarri ċetri, huma jannu il-kantiku ta' Mosè. Ġifieri qegħdin jiftakru f'dik l-għanja li janjam għandna Mosè u lil min jannuha? Lill-Alla u l-kantiku tal-ħaruf. Il-ħaruf fil-kifatti il-capital H, il-H ta' ħaruf hija capital. Mela mhux il-ħaruf l-annimal tan-naġa, imma dak jirrappreżenta il-Ġesu. Il-Battista mhux hekk qal il-ħaruf ta' Alla, il-ħaruf. Allura jkantaw lill-Alla u lil-Ġesu, l-Ibnu, imma ma jgħidlux Ġesu, jgħidlu il-ħaruf, bla teba, innoċenti, safi, li ma jiftaħx fommu. U xi kantaw, isemmu kemm hu sabiħ, l-innu kemm hu sabiħ. Gbar u tal-għaġeb l-emejjel tiegħek, l-opri ta' jdejk. Tun George Preka kien jgħid lill-Alla narfuh mill-opri, mill-xogħol, operare, taħdem mill-opri ta' jdejk, is-sema u l-art, l-emejjel tiegħek. Sultan tal-ġnus, ġusti u veri it-triqat tiegħek, ġusti. Inti tajjeb, tieħu it-tajjeb jekk inti jinqas tajjeb, jew jekk inti biret, jew jekk inti ħażin, tieħu ta' ħażin qalbi ta' ġusti. M'hemmx kantunieri, ġusti u veri it-triqat tiegħek. Sultan tal-ġnus, anke din il-kelma ġnus, għax ġnus, għax Alla tagħna Ġesu l-ħaruf ma ġiex għal poplu wieħed biss, kienu jaħsbu għal Lut biss, aħna ħansalvaw, mbagħad jekk jibqa' xi post, bil-mod, dak spiċċa dak ir-raġunament. Sultan tal-ġnus, tal-bnedmin kollha, int sultan. Mbagħad jgħid isemgħukom sabiħ, min mulej ma jibżax minnek u min ma jsebbaħx l-ismek. Xi tfisser is-sebbaħ? Is-sebbaħ xi tfisser? Is-sebbaħ minn fejn? Mill-liema kelma ġejja? Minn sebħ. Sebħ. Qed jisbaħ. Xi ġifieri qed jisbaħ? Ġej id-dawl. Is-sebbaħ. Sebħ. Aħna ngħiduha
imma ma niftakrux, ma naħsbux jitfisser dik il-kelma. Id-dawwa l-ġej id-dawl, is-sebħ it-tajjeb, sebaħ. Għadna kemm kantajna l-innu ta' Dunkarm, reġa sebaħ, ja mulejja, reġanna d-dawl mulejja, reġanna ġurnata ġdida qudiemna, ja mulejja. Men allura min ma jibża u min ma jsebbaħx, jisebbaħ, min ma jfaħħarx, min ma jirringrazzjax lill-ismek, capital question. Is-sebbaħ ħudi, il-kelma s-sebbaħ hija kontra li tkasbar l-isem ta' Alla, taf, li tidej Alla tħarisna bl-isem ta' Alla u ta' dak li għaddejs. Hawnhekk l-awtur tal-Apokalissi qed jgħid kif jista' jkun li mill-opri ta' jdejk minn dak li naraw madwarna ma nfaħrux, nibżgħu minnek u nsebħu, nagħtu glorja, nfaħru, nillodaw, inkantaw lil min? Lill-ismek, l-isem tiegħek. U jgħid għaliex għax int waħdek qaddis, int waħdek qaddis, int waħdek, int. U l-ġnus kollha, il-bnedmin kollha jiġu jinxteħtu quddiemek. Nhar il-Ħadd għamilna l-festa ta' Kristu Sultan tal-ġnus, arajnija. Il-ġnus kollha jiġu jinxteħtu quddiemek u jsebħu ifaħru lill-isem tiegħek. Ejjew għalhekk ħut il-eżies nitalmu minn din il-qari tal-Apokalissi tantu sabiħ, kbaru tal-għaġeb l-emejjel tiegħek mulej Alla li tista' kollox, ġusti u veri it-triqat tiegħek Sultan tal-ġnus. Min mulej ma jibżax minn ismek u min ma jsebħux, isebbaħ, kelma sabiħa tafux bil-Malti dejk, jagħtih glorja, għax int waħdek għaddejs, int waħdek. U l-ġnus kollha jiġu quddiemek, ejjew nfaħruh u nsebħuh l-isem ta' Alla, l-isem ta' Ibnu Ġesu, l-isem tal-Qaddisi. Inqumu bil-wieqfa. F'dan iż-żmien qasir li għandna Alla huwa dejjem preżenti fil-imħabba tiegħu biex isalvana. Sabiex il-Knisja taraf, iġġarrab il-persekuzzjonijiet li minn żmien għal żmien iqumu kontra tagħha nitolbu. Sabiex li lin mill-ġrajiet koroħ tal-ħajja il-bnedmin jilmħu l-id ta' Alla li salva d-dinja nitolbu. Sabiex aħna li jinħossuna sħaħ fil-fidi narfu ngħinu lil dawk ħutna li qed iħossuhom dgħajfa nitolbu. Nitolbu għall-erwieħ li qegħdin jistennew it-talb tagħna biex tagħtihom il-glorja tas-sema nitolbu. Dawn it-talbiet mulej aħna nresquhomlok permezz ta' ommok u omna Marija int li tgħix u s-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Fermut patit,
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla, il-Missier li jista' kollox. Il-qammu lej dawn l-offerta qaddisa li jien trid nikkonsagraw lill-ismek u għamel li nobdu dejjem il-kmandamenti tiegħek biex bis-saħħa ta' dawn l-offerti noġbu lilek bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfaw lubna l-fuq. Niżuħħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax int bibnek il-għażiż bħalma għoġbok taħlaq il-bniedem, hekk ukoll fit-tieba tiegħek rid tiġġeddu. Għalhekk tassew jistħoqlok il-ħlejjaq kollha jaqduk, il-mifdijien ifaħruk, il-qaddisiin iberkuk għalenija, u aħna wkoll mal-anġli infaħruk u intennulek bla qeda qaddis. Osanna. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati bħal-ħobs. Radlek il-ħajr, qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' raddi l-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt fil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fit-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qaddej tiegħek Joseph Muscat. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Ħobżna ta' kuljum għatina llum.
Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħina tijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnuk u mħarsa mill-inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-figli tal-Knisja tiegħek għatija slim u l-għaqda li jien trid fija int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Ħaruf talla. Dannu Ġesu, l-ħaruf ta' is-Sultan tagħna li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Jien aħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf mulej. Give to us
Glorja lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Grazzi, Sinjur Alla. O Ġesu Ewkarestija, kun inti l-ferħ ta' ħajti kollha nitolbu. O Alla li tista' kollox inti timlina bil-ferħ bis-sem li tatina fil-ħwejjeġ qaddisa tiegħek. Għamel nitolbuk li aħna qatt ma ninfirdu minnek bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pini Sultana tal-familja, ħarstek fuqna, marru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba l-kulħadd.